il-parti tan-naħa tal-gvern tajt li dan huwa settur sensittiv u allura suppost la huwa settur sensittiv importanti li din il-kawża tinstema' u tinqata'. U mhux fi klimhom stess illi tibqa' għaddejja ħalli ma tinqata' qatt. Intqal ukoll mill-parti tal-gvern li din hija kawża bla preċedent. U allura għax bla preċedent qisu jridu illi din il-kawża qatt ma jkun hemm l-eżitu finali tagħha. Aħna jidrilna li dak li sar huwa fl-interess tal-poplu, aħna jidrilna li dak li għamilt jien mhux kien biss xi dritt li għandi bil-liġi ma' dover illi nissalvagwardja il-proprjetà tal-Maltin u Nawċin. Maħna ħanifuq qatt bħala oppożizzjoni niddefendu t-territorju Malti, maħna ħanifuq qatt bħala oppożizzjoni niddefendu dak li huwa il-wirt kulturali, l-art tagħna, meta inti għandek każi ta' nies li m'għandhomx fejn jgħixu, għandek każi ta' nies li m'għandhomx saqaf fuq rashom, għandhom każi ta' nies ta' żgħażagħ li m'għandhomx biex jgħixu, m'għandhomx biex jixtru, m'għandhomx biex jikru. U mbagħad għandek il-gvern li jaqbad art li jagħtiha biex xejn lil ftit magħżula. Dan mhux aċċettabbli, d-dmir tagħna, d-dover tagħna, l-obbligu tagħna li nibqgħu niġġieldu għad-drittijiet tal-Maltin u l-Awċin sal-aħħar.